Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal United Colors of Benetton. Discover a world of goodness at Good Earth. Ragusa Express. Muscat's Motors. For the love of food, Golden Drop. Solpadeine. OK Home. Bring life to your home. Transform your space with B&M. Merħba għal Knockabout Sicilia. Minna uftit ieħor ser nibdew vjaġġ pittoresk mill-Valletta Waterfront għal Marina di Ragusa u minn Marina di Ragusa mill-ewwel ser insuqu għal Bronte, il-kapitali tal-pistaċċi. Moħbija qalb il-muntanji tal-Etna din il-belt għandha ħafna x'toffri, però fit-triqitna ħanamlu diversi waqfiet. Ser nieqfu f'ċentri storiċi u għalhekk l-arkitettura ser teqpa' timpressjonana, però fuq kollox ser ngħixu il-veru ħajja Siċiljana. Illum għandna triq twila qudiemna. Hekk kif nasal il-port ta' Marina di Ragusa, nieħu nifs u dan l-ambjent tranquill il-estini għal vjaġġ li għandu qudiemi. Illum ser insuq il-fuq għal belt storika ta' Bronte, fid-direzzjoni tal-vulkan Etna. Imma dan mhuwiex vjaġġ biss bil-karozza, tul it-triq ser nieqaf fuħut mill-isbaħ bliet u bajjiet Siċiljani. Minn ġawar barokk għal waqfiet rilassanti mal-baħar. Dan il-vjaġġ ser juri d-diversità u s-seħer ta' din il-gżira Mediterranja. Tlaqna, ħammorru għal-avventura li żgur ser nibqgħu niftakru. Hey Minnie! Switch on the radio. Sqallija, art li taqqat flimkien storja, kultura u pajżaġġi mill-isbaħ. Illum nibdew il-vjaġġ tagħna mal-kosta ta' nofsinhar u nidħlu lejn il-qalba tal-gżira. Triq tibdiet minn Marina di Ragusa u mill-ewwel soqt fid-direzzjoni ta' Noto, il-ġojjel barokk ta' Sqallija li tolli l-glorja tal-arkitettura u l-ispirtu Mediterranju. Noto magħrufa wkoll bħala l-ġnien tal-ġebel. Din il-belt mill-isbaħ inqerdet kompletament b'terremot devastanti fl-1693. Imbagħad reġgħet imbniet mill-ġdid b'mod spettakolari biex illum il-ġurnata għandna wirt fil-forma ta' wirja mill-isbaħ ta' arkitettura barokka. Noto hija ġojjel barokk li tispikka għall-arkitettura eleganti tagħha. Kull triq, kull gallerija tirrakkonta storja ta' kreattività u reżiljenza. Il-galleriji, it-turġien, faċċati u pjazzett ta' Noto joffru veduti sbieħ u sens ta' grandjożità. Minn teatru storiku għal ħwienet ta' ċeramika maħduma bl-idejn. Hawnhekk issib kultura vivaċi li tiġbed viżitaturi minn madwar id-dinja tul is-sena kollha. Badna triq u ħallejna Noto. Id-destinazzjoni li jmiss Fontane Bianche, ġawra moħbija li toffrilek il-mijiet ċari daqs il-kristall, kosta mill-isbaħ. Inħobb nivvjaġġa u dejjem nesplora postijiet ġodda. Imma xejn ma preparani għasbuħija u seħer ta' Fontane Bianche. Raħal żgħir mal-baħar fil-vant ta' Sqallija. Fontane Bianche tfisser Funtani Bojod bil-Malti u hija msemmija għall-att ta' għejun ta' ilma ħelu li jinsabu fqih il-baħar li joħolqu kuntrast tal-għaġeb mal-ilma ikħal u r-ramel abjad. Mill-ewwel kont affaxxinat bil-veduta, ix-xemx qiegħda tiddi, il-baħar kien qiegħed jixel u hawn żiffa ħelwa u friska. Hawnhekk huwa l-post ideali fejn tqatta' ġurnata tirrilassa fuq il-bajja.
Jekk wieħed jimxi matul ix-xatt tal-blat lejn it-tarf tal-punent tal-bajja, jasal fuq irdum mill-isbaħ imsejjaħ Punta del Cane li joffri veduti panoramiċi tal-kosta. Kemm xejn iktar il-ġewwa, wieħed isib bajja żgħira mill-isbaħ imsemmija Caletta di Cassibile. Fontane Bianche hija ġawra moħbija fi Sqallija li toffri taħlita perfetta ta' natura, kultura u rilassament. Ħallejt Fontane Bianche b'sens ta' gratitudni u staġi. Ħassejt nieqes niskoprejt ġenna moħbija li mhux ħafna nies jafu biha. Hawnhekk ideali għal familji, koppji u solo travelers li jixtiequ jgawdu biċċa minn ġenna fil-Mediterran. Il-waqfa li jmiss Sirakuża, il-belt vibranti li tesponi l-qawwa tal-Mediterran tal-qedem. Illum il-ġurnata l-istorja tgħix f'kull rokna u f'kull triq ta' Sirakuża. Sirakuża hija l-belt ideali għal min ħobb l-art, il-kultura, l-arkitettura, l-gastronomija, però fuq kollox għal dawk li jħobbu jirrilassaw. Iħobbu jagħmlu dak li Italjani jgħidulu l-dolce far niente. Il-mawra tiegħi bdejta fi Pjazza Duomo, wieħed mill-isbaħ eżempji ta' arkitettura barokka li ssib fi Sqallija. Iċ-ċentru ta' din il-pjazza huwa Duomo, binja mill-iktar majestuża. Dan il-katedral huwa xogħol ċelebri tal-arkitett Palermitan Andrea Palma u beda jinbena kważi 300 sen ilu. Dan jinbena 26 sena. Meta tkun hawn, impossibbli ma tkunx impressjonat bid-dettall li tara fil-ġebla. Fil-qalba ta' Sirakuża hemm is-suq ta' Ortigia, vivaċi, aromatiku u mimli kuluri. Hawnhekk issib prodotti friski tal-baħar, ħwawar mediterranji u prodotti tipiċi li jirriflettu l-kultura kulinari ta' Sqallija. Il-bejjija jitkellmu b'passjoni u s-sens ta' ospitalità iħallik tħossok li hawnhekk hija t-tieni dar tiegħek. Inħallu Sirakuża warajna u l-vulkanetna mill-ewwel jibda jidher. Il-waqfa li jmiss Catania, belt maħluqa min-nar u l-ġebel vulkaniku. Catania hija t-tieni l-akbar belt ta' Sqallija, popolazzjoni ta' madwar 300,000 ruħa. Tinsab fuq il-Baħar Jonju, taħt id-del tal-Muntanja Etna, jew Amuntanda, kif jirreferu għaliha n-nies tal-lokal. Bla dubju, waħda mill-iktar karatteristiċi l-aktar popolari ta' Catania hija l-enerġija vibranti ta' din il-belt, kemm binar kif ukoll bil-lejl. Knockabout jirringrazzja lil Ragusa Express. Pjazza Duomo hija l-pjazza ċentrali ta' Catania u tirrifletti l-istorja rikka ta' din il-belt. L-eruq ta' din il-pjazza imorru lura l-żminijiet Griegi u Rumani tal-qedem. Imbagħad komplet tevolvi permezz tal-ħakma tal-Biżantini, Arab u Normanni. Din il-pjazza hija xhieda tar-reżiljenza ta' Catania għax inbniet mill-ġdid wara żewġ terremoti devastanti. Jekk kemm il-darba tkun fiċ-ċentru ta' Catania, żjara lis suq tal-ħut hija mandatorja. Tal-lokal jirriferu għalih bħala la pexkerija. L-oriġini ta' dan is-suq joħduna lura l żminijiet medjevali, meta s-sajjieda
kienu jinġabru tul ix-xtut ta' Catania biex ibijaw il-qabda tagħhom direttament lil pubbliku. Ma' żmien, is-suq kiber u evolva. Is-suq huwa karatterizzat minn sqaqin dojoq u l-atmosfera vivaċi u biżla li hija unika għal Catania. La pexkerija mhix biss post fejn jixtraw l-ingredjenti friski, iżda huwa wkoll monument kulturali li jirrifletti tradizzjonijiet u l-wirt kulinari ta' Catania u Sqallija kollha kemm hi. Catania hija belt fuq il-kosta tal-Baħar Mediterran u l-kultura tal-ikel tagħha fiha ħafna frott tal-baħar bħal qarnit, pixxi spat, sardin u inċova. L-ikel f'Catania jiġi preparat b'ingredjenti lokali bħal tadam, brunġiel u llumi li jintużaw fi platti bħal caponata u granita. Ħafna drabi fit-toroq ta' Catania issib affarijiet misjurin dak il-ħin fuq xi grilja jew moqlijin, imħawrin sempliċi. Ħafna drabi b'sempliċiment żejt ta' żebbuġa u niskata melħ. Għal dawk li jħobbu l-ħelu, l-għażla hawnhekk f'Catania ma tispiċċa qatt. L-influenza tal-Arab fil-kċina Siċiljana tispikka fil-ħelu, fl-użu tal-pistaċċi u l-lows, ħelu bħal kannoli u l-kassata. L-ikel ta' triq f'Catania huwa ddisinjat biex jittikel fuq l-idej, sakemm tkun qiegħed iddur, u għalhekk ħafna drabi tkun servut l-ikel tiegħek fil-karti. L-ikel ta' triq mhux biss bnin, imma rħis, u jekk qed iżżur Catania fuq budget, l-ikel ta' triq huwa mod tajjeb ħafna biex timla zaqqek mingħajr ma tbattal il-but. Wasalna Bronte, il-belt kapitali tal-pistaċċi. Dan il-frott ħamrani li jitrasforma ruħu f'deb ħadrani jgħajjat Sqallija. Minn platti ħelwin għal ikel saporit, il-pistaċċi huma l-qalba tal-identità kulinari ta' din il-belt. Mill-pajsaġġi għall-istorja u arkitettura, din hija Bronte. Dan huwa s-sabiħ ta' Sqallija li kull rokna u kantuniera tirrakkonta storja differenti. Bronte tinsab fuq l-oljiet tal-Etna fejn in-natura u tradizzjoni jgħixu flimkien. Knejjes eleganti, palazzi storiċi u l-famuż Kastell ta' Nelson, rigal li l-ammirar Horatio Nelson ħalla lil din il-belt. Din il-belt toffri taħlita perfetta ta' storja u ambjent naturali, ideali għal dawk li qegħdin ifittxu Sqallija awtentika. Bronte huwa taħlita perfetta ta' storja, natura u kultura awtentika Siċiljana. Ħammarru għal waqfa sejra ta' riklami kif niġu lura ser naqsam magħkom kif tista' tesplora din il-belt. Knockabout jirringrazzja lil Ragusa Express. Fi Bronte l-istorja, in-natura u t-tradizzjonijiet jamalgamaw ruħhom flimkien b'mod spettakolari. Minn passiġġati sabiex tesplora il-binjiet nobli li hawn għal mixjiet paċifiċi fin-natura biex tgawdi veduti panoramiċi. Però l-ebda żjara fi Bronte ma tkun kompluta jekk ma dduqx it-tomituniċi ta' din il-belt. Bronte hija belt żgħira bi storja kbira. Żur il-Kastell ta' Nelson, mużow b'ġonna grandjużi u wirt nobli. Idħol fil-qalba tal-belt, fejn il-knejjes u l-palazzi jirrakkontaw storja antika. Esplora l-kosta u l-kampanja b'veduti tal-Etna u foresti tal-Qastan. Iżda fuq kollox,
Du il-kċina tipika f'waħda mit-trattoriji li għamlu Bronte daqshekk speċjali. U l-ġurnata tagħna ta' Knockabout Sicilia tispiċċa hawnhekk f'Marina di Ragusa, l-ambjent perfett, tranquill, wara avventura mimlija esperjenzi sbieħ li għexna illum. Skoprejna flimkien il-belt ta' Bronte, belt li ħallitni impressjonat kemm għadha autentika u kemm għadha toffri dik l-avventura u l-esperjenza l-veru Siċiljana. Qabel ma nħallikom u nagħmlu appuntament għal Knockabout Sicilia li jmiss infakkarkom li aħna flimkien ma' Ragusa Express qed intukom iċ-ċans li tiġu sqallija. Tridu tipparteċipaw f'kompetizzjoni li għandna għaddejja ma' Ragusa Express. Idħlu fil-paġna ta' Facebook tiegħi owenbonici.tv. Sibu r-ritratt tiegħi flimkien ma' Ragusa Express u għejdulna naqra fejn ittieħed dak ir-ritratt, f'liema lokalità Siċiljana ttieħed dak ir-ritratt. U jekk kemm il-darba tuna r-risposta tajba jirnexxilkom tgħidulna li mija il-lokalità tistgħu tkunu intom ir-rebbieħa ta' vjaġġ grazzi għal Ragusa Express. Jiena nagħmel appuntamental magħkom għal Knockabout Sicilia li jmiss. Ciao! Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal United Colors of Benetton. Discover a world of goodness at Good Earth. Ragusa Express. Muscat's Motors. Koliosh Authentic Greek Yogurt. Solpadeine. OK Home. Bring life to your home. Transform your space with B&M.